Il-laqgħa ta' tnejn damet aktar minn satejn u kien konkluż kważi x-xogħol kollu. Fil-laqgħa ntlaħaq qbil dwar id-dritt li mara jew raġel li jkunu miż-żewġin jiffriżaw il-komunjoni tal-assi sakemm tinqata' l-kawża ta' separazzjoni u d-divorzju. Fil-laqgħa kienu diskussi wkoll klawsoli li jittrattaw kif il-qorti tagħti l-manteniment lir raġel jew mara li kienu miż-żewġin li jbatu minn mart mentali jew fiżiċi jew inkella l-tfal li jbatu bl-istess mart. Brabta ma' dan saret diskussjoni wkoll fuq id-drittijiet ta' tfal b'diżabilità fil-konfront tal-ġenituri tagħhom. F'kull kuntest mhux biss f'kuntest ta' meta koppja tkun separata jew divorzjata. Fl-aħħar nett ġie diskuss il-protezzjoni li għandha tingħata f'każ fejn it-tfal ikollhom ġenitur li jiġi ddikjarat li mhuwiex kapaċi jrabbi tfal u l-ġenitur ieħor li jkun jgħix ma' tfal imut. Dan il-punt u xi punti oħra konklusivi komplu jkunu diskussi fil-laqgħa ta' tlieta fis-sigħa ta' wara nofsinhar.